Maqtulin bix-xogħol meta ħaddieħor qed jieħu gost, din hija l-kumpanija eCabs li stabbilixxiet ruħha sew fil-qasam ta' trasport privat. Ma jistax jonqos li f'dawn iż-żminijiet ta' festi wkoll ix-xogħol ma jonqosx, kif spjega tajjeb il-kap eżekuttiv ta' eCabs Matthew Bezzina. L-industrija tagħna hija industrija li tippikja meta s-soċjetà tieħu pjaċir. Minn punta di vista operattiva hija challenging ħafna għax għandek il-weekends u żdaw iż-żminijiet ta' festi fejn tkun super busy. Il-kap eżekuttiv spjegalna wkoll li din il-kumpanija tuża programm tal-informatika teknoloġika maħdum f'Malta u dan l-aħħar reġgħet għamlet investiment biex issaħħaħ dan il-programm. Teknoloġija tal-eCabs hija teknoloġija mibnija Malta minn Maltin, ovvjament għas-suq Malti. Kulħadd jaf kemm l-infrastruttura ta' Malta hija komplikata, kemm hija densa u l-bżonnijiet tal-stakeholders kollha qed jiġu inkluduti meta ħana nibnu s-sistemi l-pjattaformi tagħna. Intant iżżar l-uffiċini tal-kumpanija f'Paċeville il-Ministru responsabbli mit-trasport Ian Borch. Fil-preżenza tal-Ministru, il-kap eżekuttiv spjega kif il-kumpanija lilha 9 snin topera il-ħin kollu għaddejja bil-ħidma ma taqta' xejn 24 siegħa 7 tim fil-ġimgħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.